Joseph Muscat huwa l-akbar diżastru li laqat il-Malta mill-pesta tal-1813 law. ċemplu b'saħħa ħalli dan il-kankru illi ħakam il-Malta fl-2013 nixkaraw il-barra u fl-elezzjoni li ġejja nerġgħu nerbħu il-gvern fidejna. Tkellimt ukoll ftit fuq Joseph Muscat. Kemm il-darba kont qabbiltu li huwa l-aktar diżastru mal-pesta li huwa kanċer u dal-aħħar. Le, mhux jingħatta, però naqbel magħha. Mhux jingħatta, x'tuwit għalli huwa kankru, naqbel magħha 100%. Jiena lil ħanajdilhom ħutna. Il-ħutna l-laburisti ngħidilhom. Joseph Muscat huwa urdiena iggranfata mal-partit tagħkom. Bħalma tiggranfa ma' kelb u terdalu demmu u saħtu. U jiena indur lej Joseph u ngħidlu, George, seta kien. Imma inti ntqajt mal-volpi u mal-qattus. Bħalma ġralu Pinocchio, l-inserta jixbu ħafna wkoll. Nifhem għaliex jużah, għax nifhem ir-rabja tiegħu. U daku għaliex jiena student lil Salvo Mallija illi jiġi fil-Partit Nazzjonalista.